Il-lingwa Maltija għadha l-iktar lingwa mitkellma f'pajjiżna għalkemm iċ-ċensiment li ġie ppubblikat il-ġimgħa dwar il-popolazzjoni u l-housing ibbażat fuq l-2021 jindika li l-ġenerazzjonijiet iż-żgħar qed jażlu aktar li jitkellmu bl-Ingliż milli bil-Malti meta kkumparat ma' persuni akbar fl-età. Fil-fatt kważi kwart ta' tfal taħt l-10 snin u 14.7% ta' dawk li għandhom bejn l-10 snin u 19-il sena jikkunsidraw l-Ingliż bħala l-lingwa primarja tagħhom. L-iktar persuni li jażlu li jitkellmu bl-Ingliż huma dawk li joqogħdu swieqi warahom insibu residenti ta' Taslima u ta' San Ġiljan u dawk tal-Imdina. Fl-2021 95.7% tal-popolazzjoni niżlu lilhom infushom fiċ-ċensiment bħala litterati, b'20,453 ikklassifikaw bħala illitterati. Ħalluqa, Bormla u l-Marsa kellhom l-inqas rati fil-waqt li s-swieqi ħal-Balzan u Ħattart kellhom l-iktar rata għolja tal-litteraliżmu. F'għaxar snin kienet innotata żieda fil-ħaddiema li jinkludu żgħażagħ ta' 15-il sena jew iktar żieda minn 171,855 għal 273,955. Iċ-ċensiment wera wkoll li d-diskrepanza fil-gradi bejn is-sessi fid-dinja tax-xogħol għadha ħajja. 16.4% tal-irġiel għandhom xogħol ta' professjoni, 14.9% huma technicians jew xogħlijiet brabta ma' riċerka u x-xjenza. Fejn jidħlu n-nisa 25.7% jaħdmu xogħlijiet ta' bejgħ u servizz fil-waqt li 24% għandhom professjoni. Miċ-ċensiment ħareġ kif f'pajjiżna hawn madwar 18.1% li jgħixu waħedhom. Bl-età tfarja bejn 30 u l-64 sena. Jidher ukoll li ma' 6,378 ta' djar f'Malta jkonsistu f'ġenituri li jrabbu lil uliedhom waħedhom li tfisser f'żieda ta' 922 meta kkumparat mal-2011. Fost dawn joħroġ ukoll li 139,223 jew 64.2% huma ommijiet li għandhom 15-il sena jew iktar. Iċ-ċensiment 11,073 jew 2.5% tal-persuni li għandhom il fuq minn 16-il sena identifikaw lilhom infushom bħala persuni b'orjentazzjoni sesswali differenti. B'dawk ta' nazzjonalità mhux Maltija għandhom ir-rata li darbiet ogħla mill-Maltin li tissuġġerixxi li huma iktar komdi li jgħidu kif iħossuhom. Dan iċ-ċensiment juri wkoll li 129,132 jew 26% minn fost il-persuni li għandhom 5 snin jew iktar sofrew minn xi kundizzjoni jew marda long term, 6 punti perċentwali aktar meta kkomparat mal-2011.